L-awtur Mark Camilleri fetaħ kawża kostituzzjonali kontra l-Avukat tal-Istat u l-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb fejn sostna li dan tal-aħħar kien qed jiddiskrimina kontrih minħabba l-femiet politiċi tiegħu. Camilleri qal li d-diskriminazzjoni saret u qed issir fuqu minħabba l-kritika tiegħu fil-konfront tal-Gvern u tal-Partit Laburista. Tenna li l-Kunsill rifjuta li jippromovi l-ktieb tiegħu sempliċiment minħabba l-materjal li fih il-ktieb. Camilleri, ex-chairman tal-Kunsill fis-snin 2013 sal-2021 kien kisira minn mal-Labor u sar kritiku qawwi tal-partit wara l-elezzjoni ta' Roberta Bela bħala mexxej fl-2020. Fir-rikors li tressa quddiem il-primawla tal-Qorti Ċivili, Camilleri jistqar li l-pożizzjoni tiegħu fil-Kunsill ma kienx ġiet imġedda mill-Ministru tal-Edukazzjoni wara li beda jikkritika lill-amministrazzjoni Laburista. Camilleri qal li huwa talab bidritt li jagħmel użu mis-servizz offrut tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb li permezz tiegħu li msemmi ktieb jiġi rivedud fir-riveżjoni ta' kull ġimgħa fil-Gazzetta Illum. Iżda dan kien ġie miċħud tal-raġunijiet politiċi u minħabba l-kritika akuta fl-istess ktieb lejn il-Gvern u l-Partit Laburista. L-avukat ta' Camilleri talab lill-qorti biex tiddikjara li sofra ksur ta' drittijiet fundamentali tiegħu billi kien suġġett tal diskriminazzjoni għal raġunijiet politiċi kemm fir-rigward tal-promozzjoni tal-ktieb tiegħu kif ukoll għat-tneħħija tiegħu mill-Presidenza tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb.